Fit-tieni jum tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema Insaħħu Malta tagħna, membri mill-amministrazzjoni u l-grupp parlamentari tal-Partit Laburista niżlu fl-għelieqi tal-Manikata biex jiltaqgħu u jitkellmu mal-bdiewa filwaqt li semmew il-ħafna miżuri u r-riformi li saru sal-lum fil-qasam agrikolu. Għatta bdiewa kellhom anke ċans li waslu s-suġġerimenti tagħhom ma' rappreżentanti tal-Partit Laburista dwar x'jista' jitjieb fil-qasam biex imbagħad wasluhom fuq livell ta' gvern. Kif iddikjaraw wkoll il-Prim Ministru Roberta Bela dan huwa gvern tan-nies li jismaw li għandu kredibilità kbira biex dak li wieħed wettqu. Dan dejjem biex tkompli titjieb il-kwalità tal-ħajja tan-nies din id-darba tal-bdiewa Maltin u Għawċin li jaqilgħu il-ħobsna ta' kuljum permezz tal-prodott frisk u bnin li jkabbru. Wara din il-laqgħa deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef ta' reazzjoni tiegħu ma' One News u semma l-importanza li l-partit jibqa' miftuħ għad-dialogu. Aħna meta qed ninsemmu l-prijoritajiet tagħna fosthom huma l-komunitajiet, il-komunità tal-bdiewa, is-settur tal-bidja u l-agrikoltura huwa wieħed importanti ħafna u għal qalbna ħafna wkoll. Dalgħodu kellna laqgħa sabiħa ħafna, nirringrazzja l-bdiewa hawnhekk li laqgħuna li spjegawna numru ta' temi li huma uħud minnhom li huma b'mod pożittiv żviluppi li kien hemm anke riċerti, ċertu riformi li kien hemm, oħrajn li jrid isir aktar xogħol fuqhom u l-iskop tagħna hu li jkollna da dialogu miftuħ, dialogu ġenwin sabiex bħala partit mbagħad inkunu aħna li nwasslu l-messaġġ għand il-Gvern tal-ġurnata, Gvern Laburista, sabiex naraw li f'dal każ il-ħajja tal-bdiewa iva sir aktar faċli għax huma parti essenzjali mill-komunitajiet tagħna. Waħda mir-riformi ewlenin li saret minn Gvern Laburista fl-aħħar xhur fil-qasam tal-agrikoltura kienet ir-riforma tal-qbiela. Din ir-riforma hija maħsuba biex tara li jintlaħaq bilanċ bejn iż-żewġ naħat, jiġifieri sit ir-raba u l-bidwi filwaqt li jiġu garantiti s-sostenibilità tal-bidja, il-produzzjoni u s-sigurtà tal-ikel u l-ħarsien tal-ambjent rurali. Issemmew ukoll l-għajnuna tal-Gvern permezz ta' numru ta' skemi finanzjarji tul is-snin u anke li fil-pakkett ta' fondi Ewropej għal pajjiżna għas-7 snin li ġejjin. Is-settur agrikolu għandu dedikati għalih investiment ta' 167 miljun euro. One News tkellem ukoll ma' żewġ bdiewa Pio Merċi u Klajt Kamilleri li tnejn faħru l-fatt li l-Partit Laburista niżel ħdejhom fl-għelieqi biex jismagħhom. L-ewwel nikkonoxxu l-amministrazzjoni tal-partit li ġiet tintaqa' ma' grupp ta' bdiewa li qegħdin fil-Manikata u l-Pales u l-Miżjeb. Li huwa punt importanti li ġew jisimgħu l-isfidi li nitfaċċaw aħna magħhom. Huwa tajjeb li partit jew l-entità tieħu interess u tiġi actually hawnhekk tisma' l-problemi tagħna, nemmen li hija xi ħaġa tajba li aħna nsemmaw il-vuċi tagħna. Bir-rieda politika u bir-rieda ta' xi ħadd bħali li fettillu jmur jaħdem l-għalqa naslu. Il-qofol tal-Konferenza Ġenerali jintlaħaq nhar il-Ħadd li ġej 8 Ottubru b'diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela f'dar il-Mediterran għal konferenzi il-Belt Valletta.